fil-persuni u l-istudenti fil-bżonn li Alla fdala f'idejha rat lil Ġesu u għalhekk li aħna li għadna hawn għandna nitalmu mit-tajjeb li ħalliet warajha. Kliem Dun David Torpiano li mexxa ċelebrazzjoni ta' ħajjet Suor Edmondina li mietet fit-tmiem il-ġimgħa li għadda ftit jiem wara li għalqet 80 sena. Ingħatat l-aħħar tislima fil-Knisja Arċipretali tal-Furjana iddedikata lil San Publiu. Bħala persuna li serviet għal ta' snin bħala l-kap tal-iskola sekondarja St. Francis kienu diversi l-allima u l-istudenti preżenti u passati li attendew biħġarhom. Dun David li jieġi neputi ta' Suor Edmondina qal li matul ħajjita idejjem żammet ruħha preparata skont it-talim tal-Vanġelu għax la aħna pajżana tas-sema pajjiżna ma nafux is-sija. Iċ-ċelebrant kompla li għal dawk li jemnu il-mewt fisser ukoll il-liberazzjoni tal-bniedem mill-irbit ta' din id-dinja. Tantu hekk li Suor Edmondina issa tinsab f'idejn Alla. Dun David qal li jwieġbed dedikazzjoni għas-sejħa reliġjuża u bħala għalliema b'dawk li ltaqgħu magħha rreċiprokawla billi taw allura l-imħabba tagħhom. Għax Suor Edmondina irnexxilha taqqat il-karizma Franġiskana fl-edukazzjoni. Dun David għalaq b'appelli l-edukaturi preżenti li bħal Suor Edmondina u dmir tagħhom li jgħallmu l-prinċipji nsara lill-istudenti li jkunu fdati f'idejhom.